Kont naf li n-naħal importanti, imma wara riċerka bqajt mibluħ. Sibt li kieku m'għandniex in-naħal, hawn aktar nies mejta bil-ġuħ, għax in-naħla tmur fuq il-pjanta u ddakkara. Imbagħad iġġor il-polin tar-raġel u tħaltu mal-polin tal-mara. Jiġifieri jekk in-naħla għal ħares ma tibqax fid-dinja magħna. Kieku għaddiju l-arinċ tuffieħ u lumi u nsieħ il-milkshake tal-banana. Hawn naħar jgħixu waħedhom, oħrajn jgħixu f'kolonja u mingħajr ir-reġina tmexxihom ikollhom Babilonja. Staqsejt kif jaslu r-reġina u għamil din riflessjoni biex ir-reġina tgawdi rispett li tgawdi. Żgur issir xi forma ta' elezzjoni. Murara n-naħal fl-elezzjoni, fil-kampanja għaddejjin, murarhom ġo xi dibattitu kemm inigżu lil xulxin għax in-naħal jafu jnigżu. Hekk kif tgħaddi minn ħdej bejta, taf issib xi naħla tnigżek u hi tispiċċa mejta. In-naħla meta tnigżek tħalli f'ġismek xewka żgħira u ja ħasra in-naħla tmut għax ma tkunx tista' tgħix mingħajrha. In-naħal jagħmlu l-għasel. Madonf, xtoma bnina, jagħmluh biex jiklu huma u l-bqija jħallu ħalina. U f'ħajtek issib in-naħal, int min intu tkun fejn tkun. Pereżempju, qamar il-għasel, jew bl-Ingliż il-honeymoon. Ngħidu kif niżlit li għaser din il-biċċa ċikkulata u issa l-qalzit mhux jitla għax kibrit li l-patata. Ħani ġibli aktar pasti, inkella mhux se noqgħod kwieta, ġibli wkoll il-qaq tal-għasel. Fil-kasada nibda d-dieta